L-attività politika taħt it-tinda fil-Meliħa kienet indirizzata wkoll mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq 12 distrett. Waqt din il-laqgħa l-kandidat Ivan Bartolo qal li għalih il-politika hija għodda sabiex jittaffa l-uġieħ tan-nies. Saħaq li jħossu gburi li huwa parti minn partit li fassa programm elettorali li se joħloq ġid kbir bil-bniedem jitpoġġa fiċ-ċentru. Minnaħa tagħha Claudette Buttigieg qalet li Bernard Gregg għandu l-kapaċitajiet kollha biex ikun il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Qalet li huwa obbligu tal-politiċi li jtaffu id-batijiet ta' dawk kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli huwa l-Partit Nazzjonalista biss li sta jtaffi din il-weġa'. Ivan Castillo sostna li permess tal-laqat li qed ikollu man-nies jista' jifhem eżatt x'inhuma l-problemi tal-familji tal-pensjonanti tal-ħaddiema u tal-bdiewa. Fakkar li l-Partit Nazzjonalista nida programm elettorali b'550 proposta għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Robert Kutajer tkellem dwar id-diversi proġetti li saru fil-Meliħa taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Saħaq li din hija l-garanzija li Gvern Nazzjonalista jista' jagħti li 12 distrett. Partit Nazzjonalista qed ipoġġi lill-ambjent bħala wieħed mill-pilastri ewlenin tal-politika tiegħu. Minnaħa tagħha Marija de Gwara qalet li fl-aħħar snin kellha l-opportunità taħdem miqrib mal-anzjani u tara kemm l-għoli tal-ħajja verament qed taffettwalhom ħajjithom. Sostniet li l-anzjani u l-pensjonanti jinsabu fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista u xhieda ta' dan huma l-proposti li tħabbru fil-programm elettorali. Grazzella Gallia saħqet li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu għal qalbu l-aħjar interess ta' pajjiżna. Hija qalet li għandna gvern laburista li kompla fuq taqablu fejn kuljum qed nisimgħu bi skandli ġodda. Min-naħa l-oħra għandna Partit Nazzjonalista li għandu viżjoni għal pajjiżna li se jwassal lill-poplu Malti lejn futur aqwa u isbaħ.